Tija bil-ħon. Ħalli Senjuri shooter tal-ġimma fejn intkom il ħat toħorġu. Arawħ malaj un bat toħorġu. Intkom laħdib għaweddar, kozi, arawħ un bat għamlu li tridu. Sorry, għattart imma bħallum darba fi xar niprofa nadda fil-friġġu dik toħod li l-ħin. Il-ħanina, għaw kellek xuballa leftovers. Leftover and over, immaġina anka daqxej mushroom spiluzi tal-għaw li Mux ħanet ħakbik, għaxiena meta ikolli dik il-ġurnata għamela nħosni isni arkeologu, dejjem sib xi ħaġa li mhux qed tistenna. Xi dam antika, xi daqsxejn salsa li kankrat lek u saret lek fossil mal-friġġ. U d-dati, jaw l-expiry days, għaw vera tgħid. X'jena kellna dal-boġġam tal-pistaċċo, tajjeb, illi kull filgħodu nidilkom minnu. Llum skoprejt li kien 3 snin skadut. 3 snin? U ġieli ħriġna għatu kemm għamil ħażin li kien naqsab il-ġam kien. U mbagħad ikun hemm dak il-laħam żgur għandek sinjur għandi. Kollok dak il-laħam. Kun friża taqqas kim taf x'inhu. Tajt noħorġu niddefrossjah u mbagħad tajt forsi m'għandix ġabtit lilu għanfutih. U tarġa' titfgħu eżatt fejn kien. Ifnek ma kux taf x'inhu aħjar ma tiddefrossi għax jiena mbagħad neħu gost imma jekk ħanitkellmu fuq il-friża. Għax ġieli nsib xi ġelat nkun xtrajtu. Tara, sibt u nħu gost nieklu. Ħaġa mullek fuq il-friġġ ġieli, nittinta friġġ. Eżempju, kollha xi lampuka tqattarlek qatri u xi ġobna li tkun inħbitlek u mbagħad nittillek il-friġġ kollha. Għalfejn tqgħod kemm fuq. Ma nafx għax illum. Ma ħanajdlek sorry, il-friġġ tajt ħafna fuq il-familja. Mela, il-friġġ hija tieqa tal-familja. Mela ħażin ħafna li għax bħalissa friġġ bojt għandna. Jew hekk jew inkella intom familja naqabuċċa x'tieklu jista' jkun. Imma morru għal Nikol u Mariz żewġ anzjani tagħna li llum taf x'għamlu. Marru f'daycare center. Ejja bilħaq. U Nikol għala qalba imma mbagħad gost. Sallum ġejna d-day center. Issa tara kif tieħu gost. Id-dar. Jiena din it-toothpicks noqgħod nilgħab bihom mela ġibni hawn. Ejja ħammorru. Wanġaw! Jiena Faustina hi. Faustina tiġi dejjem hawn. Jiena ta' 3 u nhar ta' 5. U xogħol tagħmlu. Niktar għall-dancing u naddu l-ħin ukoll nkunu waħedna. Niġi nirrelaxi naqraw, nilabu, pasċu. Niġi naddi naqra sija żmien nirreċtaw aħna. Mela! Għax qed lestu għall-play hu. Mela għal tal-miliet. U sekkuni. Jiena se nkun Sor Madrid. Soru. Ħanara. Sor Michelin, ti pjaċir. Niġu pjaċiru. Mela. Ħafna pjaċir. Kemm intom politiku. Jiena tiddom dill-xogħol imma kemm inti sexy inti. Thank you. Mhux bħal mara. Kont naħseb li tiddejqu ma' vera pjaċir. Ma dawn ma niddejqu skur. Vera, qabbejtu wow! Ejwa. Kollu xis-sitta u nofs. Anka tiegħi is-7 eskort. Għaw x'tagħmel ta'? Qed tiċċajta. Basta ma tiġinija issa ħejoqgħod naqruh. Ħalli ħajħu gost. Qed ngħaddu sejja baża hawnhekk. U minnaw nselmu l-anzjani kollha illi tajna magħhom tal-Active Aging Center ta' San Tomas ta' Marsaskal. Mistoqsija interessanti. Jekk jaqbtu żewġ karozzi ġu l-wardens, jekk jaqbtu żewġ dajes? Dardira, kiesaħ, issa nħallsek jien! Ġaralek, Warden. Wasalt fuq ix-xena u temmen illi dal-kaptan żmagat
gara l-ħabel għax ħasibni l-baga. X'inhi s-sitwazzjoni allura? Imnejka, għax hekk ħanoqogħdu naqlaw dal-accidents fuq il-baħar mhux l-ambretta x'in-nitiela, irrid dingi u anke d-diskarredu nbidlu sander ta' Ima diska. Lanċa ġejja woħra sejra, dingozo ħabtu f'xulxin, il-kaptan bil-vist tamnejka, għattani l-dal miskin, għamillu karta, il-multa di kif ħantijielu sander tajt. Ma nafx kemm qiegħda jekk jaħtu ġiex dajjes. Ma nafx fuq il-bahar jena ma ħanamilielu għatta parse kien bil-mobile mela 6 punti u xi 200 euro. Daqshekk, ejja ħanħażek jena dardija ħalli fejdi. U dak kien shooter għallum niltaqgħu għada. Għada fuq id-drittijiet tal-konsumatur!